Il-Maltin u l-Awċin taw analiżi pożittiva għat-tmexxija ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Fil-fatt il-maġġoranza assoluta tal-Maltin jemmnu li Joseph Muscat ħalla effett pożittiv fuq il-ħajja tagħhom u fuq il-pajjiż. Dan irriżulta minn stħarriġ xjentifiku tal-istatistiku Vincent Marmara li sar fl-aħħar jiem u ġie ppubblikat fil-Gazzetta Kulħadd. Mistoqsija kif Joseph Muscat affettwa l-ħajja tagħhom, 53.8% tal-Maltin wieġbu li Joseph Muscat affettwa l-ħajja tagħhom b'mod pożittiv. Kienu biss 39.9% li qalu li dan ma kienx il-każ, filwaqt li kien hemm 6.2% li indikaw li ħajjithom baqgħet għaddejja l-istess. Mistoqsija dawk illi taw il-fiduċja tagħhom lil Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali illi għaddiet kienu 93.7% illi qalu li t-tmexxija ta' Joseph Muscat fissret għalihom esperjenza pożittiva. Il-fatt li Joseph Muscat għandu approvazzjoni simili għal dik li kiseb fl-elezzjonijiet ġenerali illi rebaħ b'maġġoranza straordinarja jixed illi minkejja l-attakki tal-aħħar ġimgħat Joseph Muscat żamm b'saħħtu sal-aħħar il-moviment li mexxa u bena madwar il-Partit Laburista. Tant li meta mistoqsija lil min jivvotaw kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista żamm l-istess riżultat li kellu f'Ġunju tal-2017. L-analiżi tal-istatistiku Vince Marmara turi li d-distak bħalissa bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista f'każ elezzjoni ġenerali għada huwa dak ta' 10.8% favur il-Partit Laburista. Jidher biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista mhux qiegħed jieħu voti minn dawk illi vvotaw lill-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fil-fatt iċ-ċaqliq bejn il-partiti huwa minimu ħafna, bekk il-partiti bħalissa qegħdin iżommu l-istess riżultat għal dak tal-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.